Il-Pulizija mhux qed tinvestiga l-kuntratt ta' 274 miljun euro li ingħataw biex isir proġett f'San Vincenz de Paul, proġett li l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sab illi kiser il-liġi. Dan kien konfermat minn kelliem għal korp tal-Pulizija li meta mistoqsi mit-Times of Malta qal li d-deċiżjoni li f'dan l-istadju investigazzjoni tal-Pulizija mhix meħtieġa ittieħdet wara laqgħa mal-NAO. Il-ġimgħa li għaddiet l-Awditur Ġenerali konkluda li l-kuntratt ta' 274 miljun euro biex tinbena kċina u blokka residenzjali f'dan il-post li huwa mmexxi mill-Gvern jista' jkun invalidu minħabba li l-Ministeru tal-Familja, id-Dipartiment tal-Kuntratti u San Vincenz de Paul kienu aġixxew bi ksur tad-dispożizzjonijiet leġislattivi meta taw dan il-kuntratt. L-NAO sab li l-konsorzju kien ingħata l-kuntratt wara proċess infisser bħala wieħed stramp li fih l-applikanti ġew mitluba joffru investiment addizzjonali mhux speċifikat bħala parti mill-offerta tagħhom. Wara li jintrebħet l-offerta, l-investiment addizzjonali tal-konsorzju ġie modifikat biex jinkludi l-kostruzzjoni ta' żewġ blokok residenzjali addizzjonali li jiġu immaniġġjati u provduti mill-konsorzju stess. Filwaqt il-Gvern qal li kiseb awtorizzazzjoni minħabba raġunijiet ta' urġenza estrema, l-Awditur Ġenerali sab li ma jeżistux raġunijiet bħal dawn u li l-ftehim kellu jinfetaħ għal kompetizzjoni esterna. U minkejja l-miljuni ta' flus involuti, il-Kabinett ma kienx mitlub japprova dan il-ftehim.